Nara l-spire u s-saqaf ġiġa waħda. Wara ftit nara dan l-spire jitawet u jikrolla. Nistrieħ nirċifi s-sirles mill-kollegi u kull ħadda jgħid li sma' inti rajt toħroġ għax inqabad il-katedral l-ewwel ma mittomx, però kif dew jibgħatu ritratti u smajt il-helikopters għaddejjin batt il-kamera u nżilt niġri biex nara x'ġara. Insertajt ma ngħix wisq il-bogħod mill-katedral. U meta wasalt f'triq viċinanzi u deri u rajt daħna kbira u l-ewwel ngħid li kienet ħaġa serja. Ndur fil-viċinanzi u nara l-ġem tal-katedral, nara l-spire u s-saqaf ġiġa waħda. Kienet xena tal-biża li wieħed jibqa' bla kliem. Wara ftit nara dan l-spire jitawet u jikrolla. Ftit sekondi literalment spiċċa naraw daħna qawwija safra, nies jiskaraw mitna l-xulxin.